Il-lejl tajjeb btiegħi Milanisti u anke mhuwiex u llum qed nagħmel dan il-video tgħidu m'hemmx Milan fil-verità l-kampjonat aħna jibda l-ġimgħa d-dieħla. Illum dan il-weekend anzi skużawni xahri, skużawni. Dal-weekend irritorna l-kampjonat Ingliż kif qegħdin ħassegwu wkoll videos mill-YouTubers tagħna tal-Liverpool, tal-United u tal-Arsenal. U ritornaw anke kampjonati oħrajn. Biss illum jiena qed nitkellem hawnhekk biex qed nagħmel dan il-video anzi biex nitkellem dwar ir-riżenja ħabta u sabta illi kellna it-tim nazzjonali Taljan għal min ma jafx jiena barra li jiena supporter tal-Milan l-ewwel dejjem, però jien ukoll supporter tat-tim nazzjonali Taljan. U llum Roberto Mancini iddeċieda illi jagħmel dak li suppost ilu li jagħmel żmien, skużawni, ċoe dik illi jirriżenja mill-kariga ta' coach tat-tim nazzjonali. Għaliex qed ngħid hekk li kellu jagħmilha qabel? Mela, irbaħna l-Euro 2020, grazzi Mancio napprezza. U dak iż-żmien kien idolu. Però ġara illi fit-tazza tad-dinja ta' sentej wara, dik li saret fil-Qatar, Mancini wara ħafna bla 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 għax kieku kontaw jien ma kienx jiġri hekk. Qed nirreferi għal dik tal-2018 tar-Russja. Ġara propjament l-istess ħaġa u l-Taljani ma kwalifikajniex bħala champions tal-Ewropa għat-tazza tad-dinja. U dik kienet xi ħaġa kera ħafna. Tlifna home f'darna ġo Palermo kontra l-Maċedonja. Għadni sissa qed nara xutt it-timbrat qudiemi. Donna rumma melu. Tlifna webxie spiċċajna għalajna. Hemmhekk Mancini kellu jirriżenja. Jew aħjar il-Federazzjoni titfgħu il-barra. Però preferew ikomplu bih. Jiena ħadd pjaċir illi Mancini m'għadux hemm għal dik ir-raġuni u t-tieni waħda. Plejers Milanisti ma jintażlux. Xiġifieri il-kapten tal-Milan Davide Calabria lanqas biss jintażel. Xiġifieri. U mbagħad jintażlu per-rispett kollu ta' plejer bħal Bonucci li mal-Juventus għasadu jilab u Gatti illi jilab floku mal-Juventus ma jintażex. Ma jintażex Locatelli. Ma jintażex Tonali. Jibgħat il-Tonali ma taħt il-21 sena għax hekk kienu programmati għal Sandro żgur. Sandro sejt ma jgħidlix Mancini. Sandro nirreferi għal Tonali. Hemm ħafna affarijiet. Eżempju, plejers oħrajn li qed niftakar, Zaccagni tal-Lazio ma jintażilx, Romagnoli, Casale tal-Lazio tlieta tal-Lazio ma jintażlux. Għaliex? Għax tal-Lazio. Bir-rispett kollu, jiena kulħadd jaf li jiena Milanistu, ovvjament it-tim li l-iktar li dejjaqni huma l-Inter, però kiena qiegħed it-tim il-coach tat-tim nazzjonali Taljan Di Marco ħanajatlu żgur, Acerbi u Bastoni ħanajtilhom żgur, Frattesi wkoll. Ma xi qed ninsali xi. U Barello ovvjament. Ġi ħamsa huma jridu jkunu majta, irrelevanti jekk ovvjament jibqgħu kif qed jagħmlu bħalissa sewwa. Irrelevanti li huma plejers tal-Inter, dan ma tagħmilx differenza. Da qabad u wasal il-merritu. Ilma minn għandu grazzja. Bir-rispett kollu ma timxiex hekk. Ma timxiex hekk. Kien hemm ħafna affarijiet oħrajn mhux qed nidħol f'ħafna dettalji x'inkella dal-video jiġi twil ħafna. Jiena qed nispera biss li l-għażla tal-coach tat-tim nazzjonali Taljan taqa' jew fuq Spalletti jew fuq Conte. Nispera u nixtieq illi jkun Conte għax it-tim huwa lest għad-difiża bit-tlieta. Spalletti jħobb aktar id-difiża b'erba' biex niftehmu. Però ċert li jkun minn minnhom daw it-tnejn ħajresquna bej l-Euro li jmiss nkunu tajjeb żgur. Jaħalikom bibtijaj nittaqgħu nibdew mill-ġimgħa d-dieħla biex nitkellmu wara l-ewwel partita tal-kampjonat Bologna Milan. Min jaf se tkun ir-reazzjoni. Saħħalikom, oqgħodu sew bil-għaqal dejjem u qatt ma ninsew ngħidu forza Milan. Ciao ciao.